Nista' nsiblek mit-telf raġuni ħala l-vot tiegħek ma jiswa xejn, anzi ssir kompliċi ta' min jgħidlek għandna l-mandat ħankomplu nżidu d-dejn. Il-messaġġ tagħna huwa wieħed ċar, la rajna l-bidla jgħal xejn. Tivvutax, la m'hawnx għażla tista' tagħmelek. Tivvutax, issa ċans forsi qumu minn hemm. Tivvutax, ma tagħmilx differenza min ikun il-prim. Tivvutax, min dibattitu nippreferi żaq bil-brim. It-tibdil minn ġo sistema stess qatt ma jista' jkun biżżejjed biex jitranġaw l-affarijiet. Nafu li ngħidha fid-deżert kulħadd se jara kif jaġevola il-xi partit. Tivvutax, il-problemi bis-sistema ser jibqgħu hemm. Tivvutax, ivvutajna kemm il-darba huwa l-xejn. Min jivvota jippretendi dejjem iktar u l-partit il-kbar dew wedu leġubijiet. Għalhekk m'għandix sistema kollettiva li tippremja lil min joffri is-soluzzjonijiet. Jekk qatt ma mort fil-kju għand politikant, jekk qatt ma sabulek xogħol bla ċertifikat, jekk qatt ma rbaħt kontratti bl-aktar mod sfaċċat, m'għandekx minn xiex tibża, min ser titlef xejn. Mhijiex biżżejjed iżda l-ewwel pass. Tivvutax, din mhix apatija iżda messaġġ kbir. Tivvutax, issa xbajna bil-politika tad-dardir. Tivvutax, la m'hawnx għażla tista' tagħmelek. Tivvutax, issa ċans forsi qumu minn hemm. Jekk ma taqbilx kompli jorqod hemm.